Saprei cosa dire adesso che, saprei cosa fare adesso che, voglio un piccolo grande amore. Emmo Christian Harding, infa karkom, alright, jekant kom xi kanzunetta dik rajnija wkoll fil-Facebook page, il-ġimgħa l-oħra jekant kom xi kanzunetta partikolari, tfakkalkom ukoll f'ċertu nostalġija tal-passat anniversari, insomma jdulna waħna nagħmluhom ukoll. Għax kull kanzunetta fiha l-istorja tagħha. 100% Ryan. Ryan. Kif is-soltu għaw ġoqa għaw Ryan. Ekk, ma dak minnu, ekk, mela, ħalli fakkarkom. Minnek, nafu, ħalli fakkarkom fil-moda challenge. No, l-ħellin il-ma. Mela, l-ewel ma ndunajtu xe, tafkem u għatjamel xorti, ja indunaw tan nisa xajdu li, jew meta titħaxu wahda, jew meta tiġi kek, ma vera daqqa. Issa l-ewel ma nafx meta kellek sorpriza, inti enġi, dejtna raħħajmu tuċu għahmar nar. U għat ma ta' kasu miskin Hrixtina minn hemm u tibda tgħid fuq daru, ma nafx jekk rajtuni. Ma kif weħel l-ilma. Weħel l-ilma. L-ilma ta' ġi sejħel. Issa l-ilma. Biex jeħlu l-ilma wkoll ma sor rajt, ta' ġifieri. Lo sor rajt. Sandra, grazzi all-rajt. All-rajt, all-rajt. Mela, tistgħu tieħdu sef.